Il-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qed itella l-mass meeting li jimmarka l-Festa tal-Indipendenza. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today hekk kif spjegat li l-festa li timmarka appuntament annwali tant importanti għall Partit Nazzjonalista se tkun iċċelebrata fuq livell aktar żgħir. Fil-fatt ikkonferma dan uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista mal-istess gazzetta hekk kif spjega li l-attivitajiet ta' din is-sena b'differenza għan-norma mhux se jsiru lanqas fuq il-fosos tal-Furjana. Dan fil-waqt li l-Kumitati Reġjonali u Sezzjonali tal-istess partit għal kuntrarju ta' dak li kien jiġri fil-passat, lanqas se jitħallew jarmaw stens tal-ikel u affarijiet oħra sabiex ikunu jistgħu jiġbru l-flus. Din l-aħbar tkompli tikkonferma l-apatija kbira li qed tiddomina taħt il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech fid-Dar Ċentrali hekk kif għal darb'oħra l-Festa tal-Indipendenza qed tiddomina bħala sors ta' aħbarijiet ħżiena għall-istess Partit Nazzjonalista. L-aħħar attivitajiet tal-Indipendenza ċelebrati b'mod sħiħ mill-Partit Nazzjonalista imorru saħansitra lura għal żmien l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija fl-2018. Hemmhekk ukoll iddominaw l-aħbarijiet għall-attendenza fjakka mill-Partitari Nazzjonalisti u l-firdiet bejn l-esponenti tal-istess partit. Propju fl-attivitajiet ta' sanilu wkoll inqala l-inkwiet e kif show of force mill-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija komplet tikkonferma l-firda li tiddomina f'tal-pjetà. Dakinhar nies qrib l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija nġabru lebsin flok bil-kliem Team Adrian Delija u ntefgħu lura fuq il-fosos f'xi waqtiet anki jibbujaw waqt id-diskors tal-Kap Bernard Grech. Saħansitra meta beda jitkellem Grech ma ħarkux idejhom u ma xafċpux, dan fil-waqt li anki bdew jgħaddu kummenti waqt diskorsi oħra ta' qabel il-Kap. Uħut minn ta' Delija wkoll bdew jgħidu li Adrian Delija għadu l-kap tal-partit u fakru fil-mod kif sentejn ilu iż-żiemel tagħhom tneħħa biex tpoġġa Bernard Grech. Propju wara dan l-episodju reġgħet l-itras għall-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u nies qrib il-Kap li tnejn esprimew ir-rabja tagħhom għax-show of force ta' Delija. Fil-fatt ftit jiem wara, is-sit Love in Malta li kien immexxi minn Chris Pereġin, dakinhar strateġista ta' Bernard Grech, ippubblika artiklu li fih reġaġija allegat li Adrian Delija kien imur jittallab għal flus għand Jorgen Fenech illum l-allegat mandant tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja.